Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Sissa 1400 koppja ibbenefikaw mill-iskema tal-għotja ta' €10,000 f'10 snin għal dawk li se jixtru l-ewwel dar tagħhom. Dawn in-numri ħabbarhom il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Rodrigue Galdes f'intervista ma' One News xahar wara li tnediet din l-iskema li kienet parti mill-manifest elettorali Malta flimkien. Sallum fl-ewwel ġimgħat li ħarġet din l-iskema diġà applikaw 1400 persuna. Ifisser ukoll 1400 żagħżugħ jew inkella adult li xtara l-ewwel proprjetà tiegħu issa ovvjament ser jibdew jingħataw l-għajnuna. Il-Ministru Galdes fakkar li dawk li xtraw l-ewwel dar is-sena l-oħra qatt għandhom iċ-ċans sal-aħħar ta' Mejju biex jibbenefikaw minn din l-iskema. Fakkar importanti ħafna li dawk iż-żgħażagħ adulti li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom matul is-sena 2022 għad fadlilhom sal-aħħar ta' Mejju biex ikunu jistgħu japplikaw. Ħalli mbagħad ovvjament jirċievu l-ewwel ċekk fix-xahar ta' Ġunju. Din l-iskema li tħabbret xahar ilu mill-Prim Ministru Robert Abela għandha lan li l-Gvern jgħin liż-żgħażagħ biex il-ħolma tagħhom li jkollhom l-ewwel dar ma tkunx peace iżda ħolma sabiħa li ssir realtà. Din l-iskema hija parti minn kullana ta' skemi fosthom l-emenda fil-iskema tad-depożitu tal-10% mill-Awtorità tad-Djar sabiex aktar nies isiru sidin ta' darhom. Din hija l-imbuttatura li ser jkompli jagħti l-Gvern sabiex ikun hemm iktar impetus qawwi favur l-affordabilità wkoll tal-proprjetà f'pajjiżna. Aħna nifhmu wkoll l-isfidi d-diffikultajiet li minn dejjem kien hemm biex żgħażagħ isiru sidin ta' darhom, però r-riżultati juru b'mod ċar f'dal-aħħar 10 snin 44,000 familja saru sidin ta' darhom permezz tal-għajnuna u l-inizjattivi li ħall-Gvern u dan ifisser ukoll li l-poplu Malti isir iktar jgħix kwalità ta' ħajja aħjar. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema jistgħu jiġu aċċessati mis-sit housingauthority.gov.mt.